Jona Juice, mara magħrufa l-iktar fil-komunità Żejtunija, rebħet il-premju Bħilti Wasalt li jirrikonoxxi persuni li minkejja l-isfidi f'ħajjithom baqgħu jissiltu biex mhux biss itejbu ħajjithom iżda jagħmlu wkoll differenza f'ħajjet ħaddieħor. Dan il-premju li jingħata ta' kull sena mill-Laboratorju tal-Paċi ingħata f'ċerimonja li fiha kien hemm il-qraba u dawk li kontinwament jaħdmu magħha, inkluż il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca. Joan ma kellix tfulija faċli, trabbiet familja kbira u saħansitra kellha tiżżewweġ ta' 15-il sena. Minkejja l-att ta' traċedji personali li ħabtet wiċċa magħhom dejjem irnexxielha ssib il-qawwa li tibqa' għaddejja f'solidarjetà mal-oħrajn. L-esperjenza xejn faċli li għaddiet minnha meta kienet żgħira ennita biex taħdem għal diversi snin biex persuni b'diżabilità, dawk vulnerabbli, ġenituri waħedhom, persuni anzjani u oħrajn fil-ħtieġa fil-komunità jiksbu id-drittijiet tagħhom fis-soċjetà. Għaliha kien premju sorpriża u żgur mhux possibbli kieku ma kienx hemm l-impatt li kellha fuqha omma. Meta tħares il-ħajja mhix għaddejt, jien tfuliti trabbejt mal-mami u id-dadi kien armel bi 3 tfal u meta żżewġet il-mami ma kienx faċli, wara 3 tfal kellhom 6 oħra u trabbejt ma' 9 taħwa, 6 subien u 3 bniet minn hawn insellmilhom kollha l-ħuti. U ta' fint il-ħajja mhijiex faċli. U minkejja dak kollu il-mami tatna dik l-imħabba kbira fil-familja li tnibtet ġo fija u baqgħet miegħi il-ħin kollu. U jiena matul il-ħajja kont attiva ħafna. Li jagħmel lil Joan interessanti huwa l-attiviżmu kontinwu tagħha fis-soċjetà. Illum il-ġurnata, apparti li hija kunsilliera fil-Kunsill Lokali taż-Żejtun, tipproduċi programmi fuq ir-radju. Hija President tal-Għaqda Folklore Storja Arti u Artiġanat taż-Żejtun, tmexxi diversi childcare centers u saħansitra hija l-President taż-Żejtun Kids Club. Il-vokazzjoni tagħha biex tajn li minnu fil-bżonn fis-soċjetà ġibditha wkoll fl-istudju. Fil-fatt wara li kisbet diploma fil-kura tat-tfal ta' 50 sena hija iggradwat mill-Università ta' Malta b'diploma fl-istudji tax-xogħol.